5 snin ilu l-Gvern inawgura proġett ta' The Meeting Place, iċ-ċentru fil-Marsa li qed jipprovdi post modern 24 sija kuljum fejn joperaw u jiltaqgħu organizzazzjonijiet mhux governattivi li jaħdmu fis-settur edukattiv tas-saħħa u soċjali. Hawnhekk huma jkunu jistgħu anke jorganizzaw il-laqgħat ġenerali annwali, konferenzi, taħriġ u anke seminars. Ħafna drabi jkun hemm laqgħat bilaterali li jinvolvu aktar minn settur wieħed. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn kienu preżenti il-Ministru għal Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon u ċ-Chairperson tal-Marigold Foundation Michelle Muscat, il-manager tal-post Xavier Grima, tenna li bejn l-2019 u l-2024 il-post diġà laqa' fih madwar 65,000 persuna l-attivitajiet differenti, speċjalment dawk relatati mas-settur soċjali. Fil-fatt jirriżulta li aktar minn 80 NGO differenti sal-lum qed jagħmlu użu minn din il-binja li toffri l-faċilitajiet u l-loġistika kollha b'xejn. Michelle Muscat qalet li hu ta' sodisfazzjon kbira l-Marigold Foundation li flimkien mal-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal tagħmel parti minn dan il-proġett. Żiedet li l-post li qabel kien biċ-ċart mitluqa fejn kienu jsiru l-abbużi b'riski serji għal min jiffrekwenta l-post, inkluż tfal tal-iskola, illum qed jagħmel daqstant ġid fil-komunità. Dan huwa proġett li kien hemm bżonnu u tfassal għax ovvjament tfassal fuq dak li kien hemm bżonn. Illum il-ġurnata naraw hawnhekk realtajiet differenti ta' nies li jużaw dan il-post, NGOs li jsabu home fejn jaħdmu fejn joperaw, fejn jgħinu lil ħaddieħor. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli Michael Falzon stqar li dan il-mudell soċjali għandu jkompli jservi ta' pjattaforma li taqqad diversi individwi waqdiet li għandhom qalbhom il-ġid fis-soċjetà. Għal daqstant saħaq li l-Gvern bil-maqlub ta' dak li qed iseħħ f'pajjiżi oħrajn se jkompli investi f'inizjattivi bħal dawn li tajt jgħinu lil familji vulnerabbli. Il-Meeting Place kien proġett li verament kif jgħidu bl-Ingliż lift up to its name. Huwa post fejn jintaqa' kulħadd fih mod individwali bħal NGOs. Iżgħid ngħid is-sena għaddiet kienu aktar minn 16,000 ruħ li jagħmlu użu minn dan il-post. Fisser ħaġa waħda li verament nistgħu naħdmu l-kol flimkien, nintaqgħu flimkien u naħdmu għal soċjetà waħda, soċjetà Maltija.